Illum wara nofsinhar bdew jaslu l-kapijiet tal-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea fosthom il-Prim Ministru Malti Joseph Muscat. Il-ġurnata tal-ġimgħa mistennija tkun l-aktar importanti għall-aġenda tal-Gvern Malti e kif se tkompli tiġi diskussa t-tema tal-immigrazzjoni illegali. Wara l-ħidma intensiva li kien involut fiha l-Gvern Malti f'Ottubru li għadda biex is-suġġett tal-immigrazzjoni illegali ma jitħallix fuq l-iskaffa, issa jmiss li tittieħed azzjoni mill-Kummissjoni Ewropea. Kienet inizjattiva tal-Gvern Malti li waslet biex tiġi ffurmata Task Force Mediterranja. Kienu identifikati 38 miżura fil-qasam tal-immigrazzjoni illegali, fosthom miżuri biex itejbu r-relazzjoni tal-Unjoni Ewropea ma' pajjiżi tat-tielet dinja minn fejn ġeneralment jitilqu l-immigranti. Oħrajn jinkludu l-ġlieda kontra traffikar ta' nies u l-kriminalità organizzata. Id-dokument wassal għal aktar żviluppi realistiċi u ġiet allokata somma ta' 6,000 euro għal pajjiżi li jirrelokaw l-immigranti. Dan ifisser li pajjiżi li jaċċettaw immigranti se jkunu qed jibbenefikaw minn 6,000 euro fuq kull persuna. Huwa mistenni li l-pajjiżi milquta mill-immigrazzjoni illegali fosthom Malta se jkunu qed jagħmlu pressjoni għal dati speċifiċi meta dawn il-proposti għandhom ikunu attwati. Intant il-President tal-Parlament Ewropej Martin Schulz għalli għandu jkun hemm regoli u liġijiet li jirregolaw l-immigrazzjoni illegali. Stqar li l-Unjoni Ewropea tinsta preparata biex tintroduċi kwoti sabiex taqsam il-pis tal-immigranti mal-pajjiż li fih imbarkaw għall-ewwel darba. Il-President tal-Parlament Ewropej qal li fadal ħafna mistoqsijiet li għandhom iridu jiġu indirizzati bħal jekk il-pajjiżi Ewropej hux lesti jidħlu għal burden sharing. U għal dan b'reazzjoni għal mistoqsija li saritlu waqt konferenza tal-aħbarijiet. Fis-summit ta' Brussell se jkunu diskussi wkoll temi oħra bħas-sigurtà komuni u l-politika tad-difiża, l-ekonomija u l-politika soċjali kif ukoll it-tkabbir tal-Unjoni Ewropea.